għana l-Elaine Attart u l-Stephanie N. Formosa u intom għedin tiħdu din l-inizjattiva għal żewġ raġunijiet, però nixtieq lilkom li tispjegawni eżattament x'inhi din l-inizjattiva li qegħdin tieħdu għal jum il-mara, min jixtieq jibda. L-istitut tagħna ovvjament joffri diversi korsijiet fil-ambitu li għandhom x'jaqsmu mas-servizzi fil-komunità. U aħna noffru tagħlim vokazzjonali għalhekk fih element ta' prattika. Issa għażilna din l-okkażjoni ta' jum il-mara li kienet il-bieraħ biex norganizzaw Women's Week fejn stidinna diversi organizzazzjonijiet li jaħdmu fil-qasam tan-nisa u ma' nisa differenti fejn jidħlu diżabilità, saħħa mentali, violenza domestika, faqar jew żvantaġġi soċjali oħrajn, stidinnihom biex jgħixu l-esperjenza magħna ta' din il-ġimgħa, forsi spjega ħjar Stef. Infatti qegħdin nofru servizzi tal-beauty u tal-hairdressing. Qed jiġu għandna partiċipazzjoni kbira ħafna, naraw in-nies ferħanin juhdu servizz, l-istudenti qed tisservihom esperjenza anke ta' volontarjat barra li qed jippratikaw l-skills tagħhom u qegħdin jaħdmu fuq klijenti f'xenarju ta' salon ta' industrija, jishom qegħdin fl-industrija, però fl-aħħar mill-aħħar l-għan huwa li dan nies li għandhom problemi soċjali toqol ta' ħajja, intuhom naqra, ħossuhom naqra tajbin. Ħiżini hija xi ħaġa li forsi ftit nieqfu u napprezzaw aħna. Meta ngħid aħna, ovvjament in-nisa partikolarment li għalihom hija rutina, xi ħaġa normali li jmorru għand hairdresser, beauty salon u jżommu ruhom ma' żbinijiet u jżommu ruhom tajjeb. Ħafna minn dawn in-nies li qed issemmu lanqas biss joħolmu qas qiegħda fil-lista ta' prioritajiet għalihom meta għall-maġġoranza tkun xi ħaġa normali. Eżatt. Jifri din għalihom hija trid kbira li xi ħadd qed jieħu ħsieb li ħadd qed jaħseb fihom u li qed jagħmilhom dan il-kambjament. U tiskanta kif il-estu servizz wiċċhom jinbidel iħossuhom jishom they belong to the norm li xin il-norm, imma iħossuhom jishom iżjed parti mis-soċjetà għax huma jkunu qegħdin jitkellmu magħna u xkultant tant jirrilessaw li ġieli jibdew jgħidulna aħna ma nagħmlux xarna, aħna ma nagħmlux da servizzi. Għalija di xi ħaġa kbira. Hija parti mit-terapija li qegħdin jinfetħu wkoll din ġieli. Il-fatt li qed imorru għal dak il-ftit mument kif qed tajjeb inti qed iħossuhom bħala normali f'dan is-sens. Qed jirrilassaw biex xi ħadd jieħu ħsiebhom min jaf sodisfazzjon. Kbir, kbir, u minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lit-tim tal-lecturers tal-ħeru tal-beauty għax u ovvjament id-director u deputy directors. Għax din mhix xi ħaġa li omna uħlomna bija l-bira. Di l-ewwel darba li l-ewwel sena li qegħdin tagħmlu għad il-biċċa xogħol jew le? Le, is-soltu Women's Day dejjem nagħmlu ġurnata noffru servizz is-soltu ġieli għamilniha. Però din hija l-ewwel sena li frixniha fuq erba' tiegħi. Bdiet nhar it-tnejn li għadha u tibqa' sejra sa qagħda qegħdin ngħidu. Sagħda. Kif intgħatu l-NGOs ilejn? L-ewwel fl-istitut tagħna għandna kors speċifiku ta' health and social care li diġà għandna relazzjonijiet mal-industrija fis-servizzi soċjali. U għenuna anki biex noħolqu dal-kuntatti ilna ġemgħat nikkomunikaw biex jirreferu nisa li għandhom bżonn tas-servizz. Ġifieri ilna ftit naħdmu biex noħolqu din il-lista u nikkoordinaw meta ġejn l-appuntamenti anki nirrispettaw il-limitazzjonijiet tal-COVID biex ma jkollniex ħafna nies u kulħadd ikollu ċans u kien nakkomodaw kemm jista' jkun persuni. Kienet ġurnata impenjattiva. Kienet ġurnata mħabtin ħafna. Infatti mbagħad anke ġew xi nies li akkumpanjaw service users u mbagħad xtaqgħu joffru xtaqgħu jieħdu servizz u ovvjament
maħalin jomġ barra u koll, allura kienet naqra impenjativa. Pero nemmen li anka l-istudenti. Da punt importanti naħseb jiena, ġifieri l-ewwel semmejtu l-element komunitarju, l-element ta' volontarjat u anka l-istudenti li forsi normalment mhux qed jagħmlu volontarjat għax huma huwa parti mill-kors tagħhom li jieħdu ħsieb lill-klijenti le, però qed ittuhom dan l-element ukoll li qed jgħinu lil-ħadd ieħor persuni li mhux se ngħid li għandhom bżonn imma kif semma Pablo, forsi di mhix parti mir-rutina tagħhom. U xejxej jaffaċċjawna. Realtajiet ġodda u differenti. Differenti għax mhux kulħadd jgħaddi minn din l-esperjenza, so huma jħossu iżjed bidejhom, ħaj jaraw bajnejhom u qed iħossu l-uġijat tan-nies. Infatti wara li jgħaddu kollox, iduru fuqna l-lecturers, l-għamis, l-allum, kemm ħadd pjaċir tkellimt. L-istudenti dawta. Kemm kien hemm studenti involuti fil-fatt? Għandna l-istudenti ta' level 3 u level 4 ta' l-hair u l-beauty, hemm ftit mhux ħażin naħseb hemm madwar 50. Ġifieri biex nikkoordina u dan l-ammontani skolla hemm ħafna xogħol involut biex ma jkollniex nisfuq xulxin, kulħadd ikollu ċans, duties differenti, ġifieri qishom qegħdin imexxu s-salon tagħhom. Qed jiġu assessjati fuq. Infatti biex inkomplu ninkoraġġuhom u żgur li attendu u jiġu joffru da servizz, għadni jomlhom mal-formative assessment, għax aħna l-hemm każ l-istudenti hekk jiġu assessed through formative assessment u mbagħad fl-aħħar ikollhom summative assessment. Allura ħajodilhom bħala training huma jieħdu signatures għal kull xogħol li jagħmlu u dak huwa l-formative assessment tagħhom. Plus huma għandhom is-suġġett tas-CSR u ISR, allura dak iridu jagħmlu 20 hours voluntary work. U amalgamajnihom flimkien biex niffirmawlhom u ħajjuħdu dak il-voluntary work. Għax huma xogħol li f'dal-każ xogħol volontarju jew volontarjat imma qed jiġu estessjati fuqu. Matul is-sena jkollhom ukoll din it-tip ta' prattika ma' klijenti. Le kemm ma xejn fuqha. Kull nhar ta' ġimgħa s-salon tagħna miftuħ mid-9 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija. Hairdressing u mid-9 ta' filgħodu sal-4 ta' wara l-ofsinhar. Beauty therapy. Issa snin twal, din Stephanie. Iva, minn dejjem. Undrat, ekku. Minn dejjem. Ma' klijenti li huma pjuttost regolari. Tista' tgħid kemm inna għama u din mal-hemm każ 20 sena. U qabel meta konna education ukoll kien ikun miftuħ is-salon għall-pubbliku. Però imħabba COVID kellna nagħlqu ftit. U dak inħass naqra mhux ħażin, però issa s-salon ftaħnih ġurnata waħda imma fħin itwal. Għax qabel kien jagħlaq mal-erba' salon kien jagħlaq. Imma di s-sena deċidejna li nħalluh sas-6 ħalli nolqtu iżjed nies. Infatti jiġu nies mhux ħażin u l-istudenti jipparteċipaw jkun hemm studenti ta' livell tlieta qegħdin joffru servizz u l-istudenti ta' livell 4 kemm hair u kemm beauty. U allura wieħed jara li eventwalment imbagħad it-tranzizzjoni għall-industrija tkun ħafna iktar faċli. Eżatt, għax aħna work-based learning, vordiri aħna l-kors tal-hairdressing u apprentistat. Vordiri kunu jiġu l-kulleġġ u jkollhom tal-ġranet xogħol. Il-kors tal-beauty therapy mhuwiex apprentistat, però xorta għandhom amount of hours ta' salon placement.